Wara snin twal ta' telqa u abbandun, triq l-Imġar fin-Nadur se tinbena mill-ġdid. Din it-triq li taqqat lin-Nadur mal-port tal-Imġar se jsirula wkoll sistemi aħjar ta' sigurtà sabiex jonqos ir-riskju tal-inċidenti. Il-perit tal-proġett Godwin Sultana spjega kif is-servizzi meħtieġa eżistenti se jinbidlu u għall-ewwel darba se jkunu qed jgħaddu minn taħt il-livell ta' triq. The works, they pretty much constitute the reconsolidation of the deteriorating subbase, the shoring up of the existing retaining walls, the shoring up of any unsound elements. Il-Ministru għal-Għawdex Ġustin Karwana qalet li x-xogħol fuq din it-triq huwa maġġuri u għalhekk se jkollha tingħalaq għal xi żmien sakemm titlesta. Hija triq ewlenija li minnha jgħaddi ħafna traffiku, però ilha snin tistenna li tingħata l-attenzjoni li jiġriqilha. Huwa xogħol estensiv ħafna peress li qed nitkellmu fuq rikostruzzjoni mill-ġdid ta' din it-triq u allura se jinvolvi li din it-triq ukoll tingħalaq għal tul ta' żmien biex ikunu jistgħu jsiru x-xogħlijiet. L-investiment f'din l-arterja ewlenija huwa wieħed mid-diversi proġetti infrastrutturali li għaddejjin bħalissa fil-Gżira Awċija. Il-Ministru temmettejt li la darba jitlesta x-xogħol tissokta l-ħidma fuq numru ta' toroq oħra li għandhom bżonn isirulhom ix-xogħlijiet.